Hello, tfal. Ġirit lajtu fuq xi dajsa? Tiftakru l-movimenti tagħha hija għaddejja fil-baħar? Titra u tinżel fi waqt li kaptan jimxu mal-boxra biex jsib il-post li jrid imur fih. U jkun hemm drabi li jsib id-destinazzjoni malajr, u drabi oħra jiltaqa' ma' diffikultajiet sa ma' jsiba. Din hija stampa tal-ħajja tagħna. Xi drabi jkun jeħtieġ li nagħmlu ftit ħin fil-kwiet. U anke sagrifiċċji biex inkunu kuntenti bil-ħajja tagħna. Għalhekk il-prejer spejx tal-lum jisima' id-dajsa tat-tieġa. Għalija għandna bżonn karta bajta biex niffurmaw dajsa. Pinna, kuluri u friskatur bilma. Imla friskatur bilma. Fi waqt li qed tfella l-ilma. Aħseb dik il-ħaġa li tixtieq tbiddel fik, speċjalment fil-karattu tiegħek, biex permezz ta' dan l-isforz li se tagħmel, inti tħossok aħjar u tkun tista' tgħin lill-oħrajn. Ifforma d-dajsa bil-karta fil-waqt li tibqa' taħseb. Fuq id-dajsa iktib dak li tixtieq li jinbidel fih biex tgħix aħjar. Poġġi d-dajsa f'ilma u itlob lill-Alla biex jgħinek tkopri tinbidel fih. Saħħa tfal, sakemm nerġgħu nintaqgħu.